Il-Partit Laburista jinnota il-kundanna ċara tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin dwar l-attakk fuq ġurnalista One News waqt attività politika tal-Partit Nazzjonalista. Dawn l-attakki m'għandhomx posthom f'pajjiżna u reġgħu ġraw fi spazju ta' ftit jiem għat-tieni darba waqt attività tal-Partit Nazzjonalista fosthom minn uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Intqal li huwa ta' għajb kif innota l-IGM li l-Partit Nazzjonalista lanqas imqar ħareġ jikkundanna dawn l-attakki li seħħu quddiem wiċċu f'attività li organizzaw. Filwaqt li l-Partit Nazzjonalista joqgħod jippontifika fuq il-libertà tal-espressjoni qed jikxef kemm huwa partit tad-double standards u l-ipokrezija tant li fiż-żewġ inċidenti laqqas biss ikkundanna pubblikament dan l-aġir u uffiċjali tiegħu imblukkaw lil ġurnalist issaqsi lil kap tal-Oppożizzjoni. Il-Partit Laburista temm jgħid li wieħed jappella għal maturità u l-kalma f'waqt li tiġi espressa s-solidarjetà mal-ġurnalisti ta' One News, Nolan Camilleri u Francesco Borg li kienu attakkati separatament f'żewġ inċidenti f'temp ta' ġimagħtej.